Fost iċ-ċabċib tal-folla li nġabret fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta l-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija l-Papa Franġisku wasal fl-ajruport sabiex jaqbad it-titjira lejn Ruma. U bekk intemm dan il-vjaġġ ta' jumejn f'pajjiżna. Papa li matul iż-żjara tiegħu tkellem dwar l-għaqda, il-maħfra u l-imħabba dwar dak kollu li jaqadna u jagħmilna poplu aħjar. Mal-wasla tiegħu fuq il-mittjar ftit minuti biss qabel tela l-ajruplan huwa ngħata salut mill-Forzi Armati ta' Malta u wara indaq l-innu Malti. Qabel ma tela huwa sellem lil President ta' Malta George Vella u lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom membri tal-kleru l-Arċisqof Charles Scicluna, l-Isqof ta' Għawdex Anton Toma u l-Kardinal Mario Grech. U bekk b'din iċ-ċerimonja ta' tluq niżel is-siparu fuq din l-ewwel żjara pastorali ta' Papa Franġisku bil-Papa jitlaq abbord l-ajruplan tal-Air Malta lejn Ruma bit-titjira KM 4282, numru li ssimbolizza t-tieni vers ta' 28 kapitlu tal-Atti tal-Apostli, versi li kienu tema tal-vjaġġ apostoliku li għamel Papa Franġisku f'pajjiżna matul dawn il-jumejn.